L-istqarrijiet li kien ta' Eleonor Mangion il-pulizija fosthom li hu qatel lil martu Eleonor Mangion Walker għandhom ikunu skartati għaliex dawn ittieħdu mingħajr il-preżenza tal-avukat. Dan intqal mill-Imħallef Konsuelo Scerri Herrera li tenniet li dak kollu li qal ir-raġel tul l-interrogazzjoni jaf influwenza l-proċeduri kollha biex issir ġustizzja da minkejja l-fatt li l-liġi ta' 5 snin ilu kienet tippermetti lis suspettati jikkonsultaw l-avukat tagħhom għal sija qabel interrogazzjoni u qabel il-preżenza tal-avukat saret obbligatorja. Mangion illum għandu 45 sena qed jaffaċċja proċess li jaf iwassal għal pjena ta' omor il-ħabs bil-katavru ta' martu kien instab mill-pulizija mormi taħt pellets tal-injam f'maħżen f'ħal ormi fit-3 ta' Lulju tal-2016. Fid-deċiżjoni li tat l-Imħallef Scerri Herrera intqal li jeħtieġ li jkun hemm kunċett ta' ġustizzja u li l-akkużat jingħata l-benefiċċju li jkollu l-assistenza legali. Hija qalet li n-nuqqas ta' għajnuna legali jaf iwassal biex ma jkunx hemm smigħ xieraq u kif suppost. L-Imħallef komplet li Eleonor Mangion kien ta' stqarrijiet fit-12 u 13 ta' Lulju tal-2016 u għalkemm ammettix li qatel il-Mangion Walker kien inkrimina lilu innifsu. Hija qalet li mingħajr evidenza dan se jkun qed iħalli impatt kbir fil-proċeduri fil-konfront tal-akkużat. Scerri Herrera ordnat ukoll li dawn l-istqarrijiet jitneħħew, inkluż testimonjanzi li taw persuni oħra fil-ġbir tal-evidenza kontra l-akkużat.